Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iben il-bniedem li tafu tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li salva lil ħutek u twassalhom fis-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, inti għallem skont id-dottrina sħiħa li x-xjuħ ikunu rżina, aqlin, serji, meqjusa, sħaħ fil-fidi, fl-imħabba u fis-sabar. L-istess in-nisa xjuħ għandhom iġibu ruhom kif jixraq lil nisa qaddisa, ma jqassux fuq ħaddieħor, anqas ikunu l-sira tal-imbit. Għandhom jalmu tajjeb biex hekk idarru n-nisa żgħażagħ iħobbu lil żwieġhom u lil uliedhom. Ikunu meqjusa, safja, nisa tad-dar, twajba u bidjenti għal żwieġhom ħalli l-kelma ta' Alla ma titkasbarx. Hekk ukoll ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex ikunu meqjusa. Qis li inti nnifsek tkun f'kollox mera ta' bniedem li jagħmel it-tajjeb, bniedem ta' dottrina safja, ta' serjetà, li għandu kelma sħiħa li ħadd ma jsib xi jgħid fiha, sabiex kull min jeħodha kontra tagħna jibqa' mħawwad, billi ma jkollu xejn ħażin xi jgħid fuqna. Għax deret il-grazzja ta' Alla salvazzjoni lil bnedmin kollha. Qiet rawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl lill-Alla. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej.
Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' l dejjem. Il-mulej isaħħaħ il-mixji tal-bniedem iwettqu u jitgħaxxaq bitriqtu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tgħammar għal dejjem. Il-ġusti jirtu l-art u jagħmru fiha għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnhom ikollu għaddej qiegħed jaħrat u jira. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu: ejja Isa oqgħod għall-ikel. Jew lestili x'niekol ilbes il-fardal u newwilli sa ma nikol nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob inti. Jaqgħu se jrodlu ħajli l-qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordinati, għajdu: aħna għaddejja li ma niswew xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Ħani ftit fuq din it-talba li s-saċerdot jgħid, suppost minn taħt l-sien, minnhom ħafna drabi tisimgħuni ngħid it-talb li suppost ngħidu minn taħt l-sien. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna, kemm hija talba qawwija, talba għażiża li s-saċerdot jgħid. Ħafna talb li s-saċerdot jitlob huwa talb li fih il-Knisja tfakru fil-qawwa ta' Alla li jippurifikah, li jsaffih, li jaħfer id-dnubiet. U tgħin lis-saċerdot li l-isqof min ikun anke jirrealizza li l-kelma ta' Alla li jkun għadu kemm xandar l-ewwel totta għalih, x'għalfejn ipponta subajja reħati. Għaliex qed nieqaf fuq din il-ħaġa li aħna s-saċerdoti ngħidu minn taħt l-sien wara li ngħidu il-kelma tal-mulej u intom tajdu tifħil lilek Kristu. Għaliex Ġesu hawnhekk f'dal-Vanġelu qed jipprova jippurifikana minn xi ħaġa li hija naturali ħafna. Jiġifieri ma naħsibx li qed jikkundannana għaliex aħna nippretendu rikonoxximent ta' dak li nagħmlu, l-gratitudni. Darba xi ħadd qalli u nirrifletti ħafna fuqha u nara tiġri fiha nnifsi f'tant nies li ħafna drabi, speċjalment meta tasal għall-età ta' maturità fil-ħajja, mhux kwistjoni ta' età biss. Inti mhux biżżejjed ikollok stabilità ta' impjieg, familja, imma jkollok bżonn ir-rikonoxximent, il-famuża recognition. Allura min irid isir kavallier u min irid isir ma nafx xiex u titli u ġieħ ir-Repubblika u x'naf jien. Aħna l-bnedmin jitkellmu, anke il-dusija tal-Papa jagħti ħafna onorifiċenzi, ħafna rikonoxximenti. Ma nafx Ġesu kif ħares lejhom dawn l-affarijiet, irrid nammetti. Anke għaliex dan il-Vanġelu Ġesu jgħidilna isma' qafsu naqra l-brejkijiet. Meta intom tagħmlu id-dover tagħkom ta' missier, ta' om, ta' saċerdot, ta' isqof, ta' ħaddiem. Ma jimpurtax
billi tgħidu isma' għamilna dak li kellna nagħmlu. Hemm bżonn jgħodu jċabċbulek dejjem u kull imkien. Se jiena l-ewwel wieħed li żgħażagħ mispeċjalment niltaqgħuhom fil-Griżma, fis-sagrament ta' Griżma, inħeġġiġhom japprezzaw dak li jagħmlu magħhom il-ġenituri. Ngħidilkom wieħed mis-suġġerimenti li nħobb ngħid. Aħna fil-birthday pereżempju nieħdu pjaċir min jawguralna, happy birthday, qabel konna nirċievu l-cards, illum xi messaġġ. Dak il-mument ftakar f'ommok issierek inti f'dak il-jum. Jekk għadhom ħajjin għejdilhom grazzi. Nagħmlu għadin. Jekk tieħu pjaċir tirċievi birthday card, tista' tagħtihom thank you card il-ommok u l-missierek mhux permezz tal-imħabba tagħhom ġejt fid-dinja Alla nqeda bihom biex inti teżisti. Di ħaġa żgħira ta' rikonoxximent. Naħseb Ġesu li meta wieħed minn dawk l-10 lebrużi irritorna jirringrazzjah pjaċir ukoll qal jisma' jiena mhux 10 fejjaqt għaliex wieħed biss ġie lura u da Samaritan. Jiġifieri mhux wieħed ludi li suppost jaf kif imorru l-affarijiet. Imma hawnhekk Ġesu qed jilliberana biex jekk inkunu għamilna d-dover tagħna u ma nieħdu l-ebda rikonoxximent, l-ebda medalja, l-ebda kavallerat, ma tkunx waqgħet id-dinja. Anke għaliex hu il-mulej li huwa ġustu jara l-qalb jagħtina l-qawwa nkunu ta' qadi u se jkunu il-ħlas tagħna. Tiftakru fil-Vanġelu meta Ġesu jitkellem dwar min jagħmel il-karità, min jitlob min isum. Jekk jam tagħmilhom għal wiċċ in-nies, il-mulej jgħidilhom intom il-ħlas tagħkom ħadtuh ċabċbulkom qalulkom kemm intom bravi. Imma missieri li jara fil-moħbi iħallaskom hu. Ejjew nitolbu l-grazzja fid-dawl ta' din il-kelma ta' Ġesu biex aħna nilliberaw ruħna l-murej anzi, għax aħna dajfin, jilliberana minn kull pretenzjoni ta' rikonoxximent, ta' gratitudni. Ħalli meta nirċivuhom nirringrazzjaw l-Alla, qalbna tfur bil-fer, imma ma nagħmlux qalbna sewda jekk ma jiġux malajr daw. Nitolbu l-mulej din il-grazzja speċjali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Il-Papa u jirritorna bil-Bahrejn, pellegrinaġġ ieħor ta' paċi li jagħmel, ta' dialogu ma' reliġjonijiet u ma' soċjetajiet imbeda, tkellem dwar din il-gwerra. Kull imkien, gwerer żgħar imma li qed jeqirdu l-paċi bejnietna. Nitolbu l-mulej. Jagħtina sens, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan ix-xahar ta' Novembru nagħmlu talb speċjali għal ħutna li ħallewna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nrodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu Maltajja tal-Anġli u b'feħ kbir infaħru kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomm dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irrodulek ħarmu lejha tqarbina mqazza li bija saħħatna, bħalma mtlejtna b'dan il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-rużarju b'suffraġġju tal-eżis mejtin kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan Slima ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan Slima ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slema amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik ikulli titin kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nippunolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġa. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavori. Itlob għalina. Dar ta' dej. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-marti. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu silna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safi. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missier. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolmu. U Alla li dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.